81 reklut u 11 kadett intażlu biex mażbieħ ta' ġimgħa ġdida bdew il-kors ta' reklutaġġ tagħhom mal-Forzi Armati ta' Malta fil-Beriks ta' Ħalluqa. Stajna nosservaw li kienu viżibilment eċitati quddiem din l-esperjenza l-ġdida u l-isfidi li tista' ġġib magħha. Il-maġġoranza tagħhom huma ġuventur għalkemm hemm ukoll 10 tfajliet li jażlu li jidħlu għal din il-karriera u 5 oħra li se jkunu kadetti. 11 mir-rekluti huma għawċin fil-waqt li żewġ kadetti kienu diġà membri fil-Forzi Armati ta' Malta fil-passat. One News ħal kummenti tal-Maġġur Jason Ebejjer mill-Iskola tat-Taħriġ tal-Forzi Armati ta' Malta li fisser kif kollox ikun beda xahar ilu. Bħalissa l-paramenti daw ilhom li bdew issa l aħħar kważi 8 xhur, speċjalment li l-iskola bħalissa nbidlet. Bħalissa qed nagħmlu wkoll il-Junior NCOs, Senior NCOs, ġifieri huma korsijiet li huma bżonn jużi ħafna l-progress tal-karriera tas-soldati tagħna. Fl-ewwel jum tagħhom fl-armata ir-rekluti u l-uffiċjali kadetti ħarġu l-ġurament ta' lealtà lejn iċ-ċittadini u r-Repubblika ta' Malta u l-Kostituzzjoni Maltija. Il-Maġġur fisser aktar fid-dettall il-preparamenti għal dan il-jum. Il-preparamenti ilhom li bdew speċjalment kien hemm trasformazzjoni seħħ fl-iskola għall-ammont biex tilqal dawn l-ammonti kbir ta' nies li ovvjament jikkolmuna li 3 ġimgħat ilu bdew il-Junior NCO, Senior NCO courses u issa bdew dawn id-disejn rekluta. Taħriġ tan-nies tagħna biex ikunu preparati għal dawn l-affarijiet, naraw li hemm uniformijiet li huma adattati u kollox lesta lihom, lecture rooms biex jipprovdu għal dawn il-rekluti, ġifieri bażikament din kienet trasformazzjoni sieħa tal-iskola biex jikkejteri għal dawn il-korsi skola li bħalissa hemm għaddejjin fl-iskola. Il-pass li jmiss issa għal dawn ir-rekluti u l-kadetti huwa li jibdew bejn 18 u 20 ġimgħa ta' taħriġ li jinvolvu 3 fażijiet li fissirhom aħjar il-Maġġur Jason Ebejjer. Fl-ewwel fażi li hija ta' 5 ġimgħat huwa dak li aħna nsejħulu fit-termi militari il-breaking in ta' dawn ir-rekluti. Fejn dawn huma ħajkun 5 ġimgħat li huma challenging ħafna għalihom fejn nipprovaw li kif ngħidu aħna jinsew naqra il-mod it-tradizzjonijiet ċivili tagħhom biex jiġu in line mad-disciplina militari. U dan il-culmination tiegħu jkun li jkunu jagħmlu 15-il ġurnata jgħixu ġol Beriks li aħna ngħidulu living in period. Wara dal-breaking in period mbagħad nibdew it-tieni fażi fejn fit-tieni fażi nibdew intuhom l-skills bażiċi li għandu bżonn kulinkwa soldat fil-forza jaħdem fejn jaħdem, jekk hux mal-maritime, jekk hux mal-airwing, l-skills bażiċi. U mbagħad fit-tielet fażi hemmhekk nerġgħu nipperfezzjonaw dak l-skills kollha li jkunu ma tagħmlu fit-tieni fażi. Fit-tielet u l-aħħar fażi mbagħad jiġu perfezzjonati l-ħiliet kollha biex is-soldati jkunu mħejja biżżejjed għal ħajja militari.